Mela l-ura fl-studio issa miegħi Mark Spiteri li huwa l-koordinatur tal-proġett Dizzjonarju bil-Malti Online u net merħba mill-ġdid. Kif inti għajt? Mhux għadil inti. Tajjeb, jiena tajba wkoll u naħseb baħbar bħal din ma tistax ma tkunx tajba għaliex fl-aħħar għandna dizzjonarju bil-Malti li nistgħu naċċessaw mill-computer, mit-tablet u mill-mobiles tagħna u ġvera. Ekku, minn ħati għaj kontent li għatawek fl-aħħar ħareġ fil-pubbliku dal-xogħol kollu li għamilna. Fuq id-dizzjonarju, l-ewwel net għalfejn beda din l-idea minn fejn nibtet u għalfejn il-bżonn li nagħmlu dizzjonarju online. Naħseb importanti għall-lingwa Maltija li iżżomm taġġorna ruħha u tibqa' kurrenti, ġifieri naħseb importanti li tkun forma diġitali wkoll. Kulħadd bit-tablets, kulħadd bi-smartphones f'idejh, ġifieri importanti li min irid kollu riżorsa. Eżatt, apparti li juża Google Translate li fl-aħħar mill-aħħar ħadd ma jista' jsara moħħu li dak li qed titih lura huwa tajjeb. U tajjeb li kun hemm xi ħaġa li wieħed jista' jsara moħħu jgħid nidħol hemmhekk. Awtorità. Ekku. Mhux sempliċement Google Translate, ħafna drabi anke tieħu żbalji li aħna stess nitqu bihom. Ekku, infatti id-dizzjonarju tagħna kien ma minniex aħna l-awtorità, ma kien kollaborazzjoni mal-Università, mod partikolari l-Kunsill Nazzjonali tal-Malti, kif ukoll l-Istitut tal-Lingwistika. Jiġifieri dak li hemm fuqu wieħed jista' jsaraħ moħħu ngħidlek li huwa tajjeb għax jgħaddi mill-filter tagħhom. Tajjeb ngħidu wkoll li dan il-proġett mhix xi ħaġa li issa minni ħajjieqaf, jiġifieri li tibqa' jiġi aġġornat, korrett għax jista' jkun hemm anke xi żbalji li issa ma li nibdew nużaw ħajbdew joħorġu. Infatti aħna kieku provajna li jkun komplut qatt ma konna nispiċċaw noħorġu fil-pubbliku għax il-Malti dejjem jinbidel u hemm miljuni ta' kliem fuqu dad-dizzjonarju. Ġifieri aħna li nixtiequ infatti konna ċerti li jkun hemm post fejn dak li jkun jista' jibgħatilna suġġerimenti kemm kliem biex nżidu, kif ukoll jekk jinserta xi b'sisbal ikun jista' jinformana u aħna nieħdu azzjoni. U l-azzjoni l-istess mhux ħanaqbdu kull kelma tiġi suġġerita ħandaħluha, imma tgħaddi mill-Kunsill, mbagħad il-Kunsill jaċċetta jew japprova dak li jkun suġġerit. Importanti din li jkollna awtorità xi ħaġa li nistgħu ngħidu l-punt ta' riferiment għal meta nkunu qed niktbu jew nitkellmu jew nużaw il-lingwa tagħna. Issa allura kif taħdem di jgħidilna naqra kif se nagħmlu biex naċċessaw. Sempliċi, tidħol fuq maltesedictionary.org.mt. Issa jiena diġà biex issa qed joqomsu telespettaturi. Mela li warella miltuħ bl-Ingliż tal-proġett kollu bil-Malti x'inhi r-raġunijiet ma narmuna. Hemm bosta raġunijiet, waħda minnhom biex bejna naħsbu li forsi dak li jkun iseba diffikultajiet jispelli jew ġibha ħażin il-kelma dizzjonarju. Jekk tuħu żball hemmhekk ma jkunx tasiba. Apparti minn hekk x'kien hemm li stajna nużaw. Kien hemm uħud ġew moħodin bħala address, allura kienu nużaw dak. U apparti minn hekk ma nżommu f'moħħna li hemm nies barranin li ħamlu referenza. Infatti kemm minna naħdem fuq dal-proġett skoprejt li ħafna nies jistudjaw barranin, jistudjaw il-lingwa Maltija minħabba kif tinbena il-lingwa. Minħabba li hija lingwa semitika ma tuża l-alfabet Latin. Eżatt, interessanti ħafna l-lingwisti barranin. Allura deċidejna nagħmlu hekk. Tellawulna bħalissa fuq l-iskrin qed naraw hemmhekk x'tagħmel meta tidħol int f'din il-paġna xi tkun qed tara. Ekku. Fil-fatt dik huwa li ħansibu, ġifieri aħna kif ħanużawha dik il-paġna. Kemm tikteb il-kelma li tixtieq issib bil-Malti fejn għandek search Maltese? Eżempju ħanfittxu pencil. Bil-Malti tkun. Lapes mela. Nistgħu nfittxu lapes ħanaraw. Lapes jew tfittx kelma pereżempju, ġest il-kelma. U ħajtik il-definizzjoni tagħha bl-Ingliż. Tajjeb hemmhekk qed naraw tellajna. Eżatt, hemmhekk qed jgħidlek il-kategorija tagħha u l-kelma bl-Ingliż x'inhi. Issa jekk tafas fuq il-kelma lapes hemmhekk ikompli jiftaħlek fuqha fuq dik il-kelma. Ħenara ftaħħa, ħenara naraw fuq lapes issa. Itik aktar informazzjoni fuq dik il-kelma. Proset interessanti, ġifieri issa fuq it-tablet u fuq il-mobile nistgħu naċċessaw ukoll di? Iva, għal min għandu Android ikun jista' jniżżel l-application, ma tkun dejjem miegħu fuq it-tablet jew nkella l-smartphone tiegħu. Li qed tajt inti. Hemmhekk qed itik iktar definizzjonijiet u iktar informazzjoni fuq il-kelma li hija singular, eċċetera. Proset. Interessanti anke għat-tfal li jkunu qegħdin jagħmlu l-homework bil-Malti, il-komponimenti, punt ta' riferiment komdu ħafna li dizzjonarju trid tiġġorru miegħek ma tafx int balki. Ekku, u dejjem available fuq kull fejn għandek l-internet ħajkun available dizzjonarju, ġifieri dik li xtaqna aħna. Proset, hemm xi application li nistgħu niżlu. Iva, hemm application għal dak minn għandu Android. B'xejn, s'intendi. Min m'għandux Android ikun jista' jniżżel il-like xorta minn għandu is-sistema tiegħu Windows jew nkella Apple. Ikun jista' jniżżilha xorta bħala fuq il-home screen u jkun jista' jaċċessa minn hemmhekk. Imma dejjem jista' jużaw l-internet u jidħol normali. Interessanti ħafna, jiġifieri anke l-aċċess tagħha pjuttost faċli kif qed naraw, mhix xi sit komplikat. Infatti għandna dik li ridna li kif tidħol mal-ewwel issib is-search
tajtu l-kelma u dak l-informazzjoni. Okay. U issa għans l-għanna l-informazzjoni digitali nistgħu nagħmlu ħafna aktar l-qoddim bija. Ok, ħaniftu l-inni ta' telefons ġassin jisem xie mistoqsijiet jew xie kummenti tistaw ċempluna għanna l-mark li għat jistaw iġibkom għawek. Dirett mela 2-2-9-1-3-9-1 jew nkella 2-2-9-1-3-9-1-4. Dan id-dizzjonarju huwa suġġerit għal min Mark, min jista' jibbenefika. Kulħadd, ġifieri kif rajt inti hemm informazzjoni vasta fuq, ġifieri kulħadd minn jixtieq jikteb ittra bil-Malti jixtieq jiċċekkja xi ħaġa jista' jfittex hemmhekk, studenti, tfal. Ġifieri huwa aċċessibbli għal kulħadd, żammien sempliċi apposta. Ġifieri ninkoraġixxu kulħadd jidħol u ninkoraġixxu wkoll li minn isib xi żball jew nkella xi kelma nieqsa jgħidilna biha. Huwa aġġornat anke bir-regoli l-ġodda tal-Malti għax ħafna nies ikunu jafu ħafna jiktbu bil-Malti, imma minħabba li dal-aħħar kien hemm xi emendi għal mod kif inti tispelli u taqgħad ċertu kliem jgħidulek kien tfixkel għax ir-regoli l-ġodda ma nafhomx. U jimxi mad-deċiżjonijiet tal-Kunsill tal-Malti, ġifieri kull ħaġa li ħajdeċidi l-Kunsill ħad tkun qed hemmhekk. Ġifieri anke fejn jidħlu termini teknoloġiċi bħal pereżempju naf tifrendja jew daw tip ta' kliem. Il-Kunsill għadu jittieħu deċiżjoni fuqhom. Mekkux ħanżommuhom bl-Ingliż jew nkella ħantom il-kliem bl-Ingliż. Dawk jieħdu deċiżjoni fuqhom mbagħad eventwalment jiġu updated, jiġifieri issa bħala żvilupp dan huwa biss il-qafas Mark. Ekku, aħna l-ewwel pass huwa li jkollok riżorsa fejn għandek il-klim kollu digitali. U mbagħad minn hemmhekk tista' tiżviluppa ħafna affarijiet, tista' tiżviluppa spell checker għal fuq kun qed tikteb ittra fuq Word pereżempju. Ġifieri hemm ħafna aktar affarijiet li jista' jiġu żviluppati once li jkollok il-bażi soda, ma tiżviluppa ħafna aktar servizzi minn hemmhekk. Hemm anke kont qed tgħidli qabel il-klim tekniċi. Ekku. Pereżempju klim li mhux nużawhom ta' kuljum ma li jużawhom ċertu nies f'mestieri jew karigi. Dak bessimna ndaħluhom fil-ġimgħat li dejjin kliem li jkunu jużawhom professjonisti fil-qasam tagħhom biex nagħmluhom fil-ġranet li ġejjin. Mbagħad minn hemmhekk ħankomplu nesploraw x'nistgħu nagħmlu biex dejjem ikun hemm post wieħed fejn nies jistgħu jirreferu għalih fejn jidħol il-Malti. Ekku importanti li dan is-sit dejjem jibqa' jiġġedded dik l-intenzjoni. Bil-kliem ġodda u anke bil-kliem li forsi ma ttieħdux in konsiderazzjoni. Il-Prof Smith Sudiġi li kien mistieden hawnhekk hemm il-programm is-sibt wara nofsinhar, is-sibtek jisu għal nofsinhar. U jibdew iġemplu l-nies li sada professur tal-Malti ma xi kultant jgħidulu kliem li kienu jgħidwhom huma fit-tfulithom f'xi raħal partikolari jew xi forma ta' kelma li diġà nafu ma jkunu dawra mod differenti. U niskopru permezz ta' dan il-programm, ġifieri li huwa tajjeb ħafna, kemm ma nafu xejn fuq il-lingwa Maltija, ġifieri anke professur tal-Malti jistaġeb kemm hawn senjur minn mindu beda d-dizzjonarju kellna fuq minn 80 suġġeriment ta' kliem li jien personalment qatt ma kont smajtu qabel. U jtuna definizzjoni wkoll tal-kelma. Ġifieri l-interess huwa kbir, ġifieri naħseb il-Maltin jassoċjaw ħafna ruħhom mal-lingwa. Għax l-interess kien qawwi, ġifieri anke meta tiċċekkja naqra kemm qed jużaw il-website, għall-bidu li bdejna kellna l-fuq minn design ruħ jużah kull sekonda. Ġifieri kull sekonda tidħol hemm design ruħ qed jużawh. Ġifieri ħadna pjaċir. Interessanti din, ovvjament. Issa, kif qed ngħidu dan huwa proġett li intom tridu tibqgħu anke bħala awtorità taġġornaw, taħdmu fuq u anke l-Kunsill, eċetera, naħseb. Minnaħa tagħna interess qawwi. U l-Kunsill sintendi wkoll. Ta' min ngħid li dan id-dizzjonarju x-xogħol tiegħu fejn jidħol kontenut huwa beda mill-università minn studenti li qed jistudjaw il-lingwa fil-livell terzarju. U hemmhekk dejjem jibda jġeddet u jkompli jiżdied il-kontenut. Ġifieri il-kontenut sar tul medda ta' żmien qabel ma ħlomna li nagħmlu dizzjonarju. Ovvjament, irid ħafna riċerka u ħafna pjan. U tinsix il-Malti kull kelma toħodlok varjazzjonijiet differenti anke kelma waħda, ġifieri minn kelma toħroġ 10. Ġifieri dak li għandu sabiħ. Proset ħafna Mark, bil-saħħa tiegħek issa sirna nafu aktar il-mekkaniżmu ta' kif jaħdem dan id-dizzjonarju, erġa' fakkarna ftit il-URL fejn irridu nidħlu jekk www.maltesdictionary.org.mt. Jekk infittex Maltese Dictionary fil-Google jitella. Għandu jitlaq iva. Għandu jitla tajjeb. U din hija għodda interessanti ħafna anke għal min ukoll qed jikteb fuq il-Facebook u jgħid Marel imma dik kif tiktibha di vera jew kull ma tittamel. Min jinteressa ruħu imma jiena dejjem kont ngħid anke meta kont tifla, darba tfittex għall-kelma, it-tieni darba tibqa' tiftakara jew darbtej forsi jekk terġa' tiġi f'dubju imma fil-dan eżerċizzju li inti tibda tneħħi mill-iżbalji. U l-dizzjonarju wkoll tik il-faċilità tipprintjaw kelma. Ġek inti fittix kelma u ta' spiss tinsija u xaġa tipprintjaw żomma għandek ukoll.
Proset, interessanti ħafna. Grazzi ħafna Mark, proset ħafna dan il-proġett. Jiena nħeġġiġkom anka tħeġġu l-tfal tagħkom, tħeġġu l-raġel, l-mara tagħkom, anka l-anzjani li jidħlu f'dan id-dizzjonarju. Illum l-internet huwa mezz kif nistgħu nagħmlu ħafna affarijiet fosthom issa nipperfezzjonaw anke l-kitba u l-mod kif nitkellmu bil-Malti. Grazzi għal dawn l-għajnuniet bis-saħħa tagħkom l-Awtorità Maltija dwar il-komunikazzjoni u anke bis-saħħa tal-istituzzjonijiet universitarji u fid-dipartimenti tal-Malti, eċċetera, li kienu qed jgħinukom u jagħtukom is-sosten. Grazzi. Mela, ħanerġa' nfakkar aħna x'aħna għandna pjattaforma wkoll fuq il-Facebook tagħna, itlu hemmhekk qafsu like u share u titlu fiċ-ċans li tirbħu hamper kollu prodotti u bost grazzi għal Chemimart